X'inhuma l-iktar fatturi importanti li wieħed jikkonsidra meta tjażel l-ingwanti li juża fuq il-mutur tiegħu? Għanajlek, l-ewwel ħaġa dejjem tażel li tista' taffordja u l-iżjed li jkunu protettivi. Dak dejjem l-aħjar, però mbagħad hawn l-iżjed sempliċi li jkunu min jużhom fuq scooter li ma jdejquhx, ma jkunux tqal, ma jkunux goffi, jidhru l-iżjed sempliċi. Min juża fuq xi mutur sportiv jew ħajsifer bih, jaqbillu juża xi ħaġa li iżjed protettiva għax l-ispid ħajkun ikbar u iżjed protettiva mit-temp ukoll mill-kesħa għax ta' min ngħidu li l-temperatura bl-ispid dejjem taqa'. Għalkemm illum qed ikun hawn muturi tourers bil-heated grips ukoll, però għal min ma jkollux tajjeb ħafna li jkollok ingwanti li jkunu insulated u jipproteġik ħafna mill-kesħa. Barra minn Malta konsiderazzjoni oħra hija x-xita. Ix-xita wkoll tajjeb proset, għax ix-xita hawn ħafna minnhom li jkunu waterproof u hawn oħrajn ma jkunux waterproof u li jkollhom cover tilbisha fuqhom ukoll. Biex inti ġeneralment meta ma jkunux waterproof ikollhom materjali speċjali li jibbritjaw, però qatt ma jkunu jibbritjaw daqs materjali oħra. Allura jkollok cover biex tilbishom meta tkun ix-xita u meta ma tkun xita tneħħiha u jkunu jibbritjaw aħjar. Ta' min ngħidu għax aħna t-temp tagħna huwa ħafna sħana, hawn maġġoranza kbira ta' ingwanti li jkunu ħfif li jkunu materjal imtaqqab biex jista' jivventja ruħu kemm jista' jkun. Fil-fatt ġibt numru ta' ingwanti differenti, forsi nħarsu lejhom u nitkellmu fuq il-karatteristika ta' kull waħda, ħanieħdu di per każ. Eżatt, dik hija l-iżjed waħda komuni, ħafifa, sempliċi, isek kważi bla ngwant ta' xejn. Tintuża fuq muturi żgħar, speċjalment għandek fejn tqabbad fejn għall-ħares qattaqa. Il-palma tkun bitnejn biex inti jkollha eżjed protection. U anke t-tip ta' materjal u aktar. Tip ta' materjal iżjed ikun jiggrippja, għandek in-naħa ta' trottil ukoll biex jidek tiggrippja ma' trottil biex tkun komdu wkoll. Ta' min ngħidu li ċertu ingwanti jgħinuk anke jnaqsu l-vibration minn fuq il-handlebar. Hemmhekk dawk iżjed ingwanti orjentati lej ix-xitwa lej il-kesħa ta' min ngħidu jkunu itwal. Da shape. Dak ix-shape. Ix-shape huwa jgħidulu pre-curved. Importanti, dawk ikunu ingwanti ta' kwalità iżjed biex inti meta tqed idejk fuq il-handlebar mhux jiġu gozz, diġà ikunu bil-forma tal-handlebar. Għax inti ħafna mill-ħin idek. Eżatt, jekk ikunu flat, meta tarhom ikunu flat, meta tarwi idejk hekk, l-ingwanta ħad tiġi iżjed gozz u tibda tkun skomda, speċjalment fit-tul. Ta' min ngħidu tinnota dawk huma twal biex jitilgħu fuq il-ġaketta biex il-rieħ ma jidħollokx. Ma jidħollokx minn ġol. Ta' min ngħidu li ħafna ingwanti, naħseb kważi kollha l-ingwanti li hawn hawnhekk, kollha jkollhom strap biex tista' tillokkjhom. Għax ta' min ngħidu jekk inti ikollok accident u dejk bid-daqqa tora lura hemm ċans li l-ingwanta toħroġ. Stili ieħor hawnhekk dan il-materjal isu perforated. Daka ingwanti tas-sajf bi protection qawwija ħafna għax għandek li protection kollha fuq is-swaba u protection fuq il-pala tal-id. U ta' min jinnota mhux il-materjal biss, imma anke l-protection innifisha imtaqba għall-arja. Innaiva. Imtaqba għall-arja. Dawk id-dettalji huma biex speċjalment fuq motur sħana ddejqek, allura trid xi ħaġa. Assemmen ma kontx innotajt li għandek imtaqba għall-arja wkoll. Imbagħad minn taħt Minn taħt għandek dik il-protection kif semmejna l-ewwel għandek għax malli taqalla ħares qatt inti dejjem ħatilqa'. Fuq hawnhekk il-protection tkun doppja bil-foam tkun ħoxna iżjed biex tassorbi kemm id-daqqa u kemm it-kaxkira. Hawnhekk qed inħarsu lej modelli ieħor dan ġilda kollu. Iżjed ġilda kollu, iżjed sofistikat. Bħalma nafu dawk l-oħrajn kienu materjali ngħidu hekk sintetiċi, imma l-ġilda iżjed li hija tiflaħ għal-kaxkir mal-art, għall-abrasion. Allura huwa materjal li jintuża ħafna fil-ħwejjeġ tal-moturi. Kull ingwanta għandha style tara studju verament dettaljat. Di per każ ara daqsxejn il-protection li għandek fuq din is-sezzjoni li jiġi hawnhekk u anke fuq is-seba' żgħir għandek għal kull sezzjoni tas-seba' għandek ir-raġuni hija li meta taqa' wkoll taf titkaxkar tilqa' bidek jekk mhux hekk biss. Allura minn studji li jkunu għamlu għax daw dejjem kif għadna fil-bidu. Min jaf kemm raw videos mhux protection biss, sempliċi bħalma bdejna bl-ewwel ingwanta sempliċi, tkun evoluta għal ħafna plasek meta jkollhom dawk il-protection ukoll irid ikunu manuvrabbli. Għalhekk inti rajtu ħafna sezzjonijiet differenti. Kollox maqsum. Għax kieku tkun sħiħa, naqqas mill-manuvrabbillità u ma twaqqas mill-kumdità. Hekk il-kumdità ħatibqa'
kważi l-istess, prattikament, hekk mhux iżjed ukoll, tkun sejf imma ħafna iżjed. Il-parir tiegħek għal-bikers viżavi l-ingwanti. Jina nirrakkomanda ħaġa, jina personali niġri bil-motor kuljum u sajf u xitwa, tajt li fix-xitwa bil-fors ħabba l-kesħa, imma fis-sajf ukoll bl-ingwanti. Ukoll ġili anka bħal tal-jiena ruħek titmur tmiss xi ħaġa fil-motor tkun bl-ingwanti, għaż tinħaraq għax il-magna tkun sħuna, jiġifieri dik tajba wkoll. U t-tina ħaġa, Alla ħares għattaqa, anke tkun t-shirt, l-ewwel ma ħatilqa l-ingwanti. Ġifieri l-ingwanti huma neċessarji wara l-helmet. M'għandekx is-suq mingħajrhom fl-opinjoni tiegħek.